Is-self huwa mod finanzjarju effettiv li jgħinek tilħaq l-anijiet tiegħek. Madankollu s-self jrid jintuża b'mod għaqli. Jekk taħseb biex tissellef il-flus, ikkunsidra l-għażliet tiegħek bil-għaqal. Hemm żewġ tipi ta' self. L-ewwel tip huwa self assigurat, jiġifieri meta inti tpoġġi titoli b'garanzija għal flus li tissellef, bħal pereżempju proprjetà. Dan huwa magħruf bħala kollateral. Meta tissellef b'mod assigurat, x'aktarx li ħafna banek joffrulek rata ta' interessi aktar baxxa. Pereżempju, inti tissellef b'mod assigurat meta tixtri darek. F'dan il-każ, il-bank iżomm id-dar li tkun se tixtri bħala l-kollateral għas-self tiegħek. Meta tissellef biex tixftaħ negozju, tista' tpoġġi d-dar tiegħek bħala garanzija. B'hekk, id-dar tiegħek tkun qed tagħmel tajjeb f'każ li ma tlaħħaqx mal-pagamenti biex tħallas lura s-self. Il-bank jagħmel il-garanzija fuq darek billi jżomm f'ismu l-ipoteka tad-dar tiegħek. La darba tkun ħallast kollox lura, id-dar isir għal kollox tiegħek. U importanti li la darba tkun ħallast is-self b'mod immedjat issaqsi l-bank biex jirrilaxxa l-ipoteka u jerġa' jdawwarha fuq ismek. It-tieni tip ta' self huwa dak mhux assigurat, jiġifieri li m'hemm l-ebda garanzija li int trid tagħmel. F'dan il-każ, ir-rati tal-interessi huma għoli mis-self assigurat. Meta tapplika għal self mhux assigurat, bħal pereżempju cards ta' kreditu, self personali, self kurrenti, etc., il-bank se jistudja b'reqqa l-istorja finanzjarja tiegħek. A bażi ta' dan, jiddeċidi jekk l-ewwel nett hux se jagħtik self mhux assigurat u jekk jaċċetta kemm ser ikun dak l-ammont ta' self. Huwa importanti ħafna li żżomm f'moħħok li jekk tonqos milli tħalles self bħal dan, il-klassifikazzjoni tal-kreditu tiegħek tkun affettwata b'mod negattiv. Pereżempju, titħol għas-self biex tixtri mobile li jiswa €700 u nofs triq tieqaf tħallas is-self. Il-probabilità hija li jekk tersaq fil-futur lejn bank għas-self biex ngħidu aħna tixtri dar, it-talba tiegħek tista' tiġi miċħuda. Importanti li żżomm f'moħħok li self ma jiġix b'xejn. Meta tissellef, inser tħallas lura bl-interessi fuq dak is-self. Għalhekk qabel ma tiddeċidi li tissellef, kun ċert li fimt il-metodu tal-kalkoli tal-interessi użat minn min ser jiselfek. Hemm tipi differenti ta' rati tal-interessi. Waħda minnhom hija magħrufa bħala rata varjabbli tal-interessi. Dan it-tip ta' rata ta' interessi tola u tinżel jew tvarja kif inhi magħrufa skont kif iġibu rwieħhom ir-rati ta' interessi fis-swieq. Qabel ma tissellef, kun ċert li tifhem il-kliem tekniku importanti marbut mas-self li se tagħmel. Huwa daqstant importanti li tara x'joffri s-suq. M'għandekx tmur għall-ewwel prodott tas-self li tiltaqa' miegħu. Ġemma tirrakkomanda li tuża din bħala għodda provduta minn tal-MFSA fejn tista' b'mod sempliċi tagħmel paragun ta' prodotti tas-self differenti minn fornituri differenti. Din tista' titniżel minn dan il-link. L-ispiża ta' self ma tinkludix biss l-interessi. Meta tkun se titsellef, kun ċert li fimt il-miżati u tariffi li se tintalab titħallas. Dawn jistgħu jkunu diversi u jistgħu jinkludu miżati tal-L-Immaniggjar li jintalbu minn min jissellef għal proċessar tas-self li tlab talih. Tariffa jekk inti tħallas lura self aktar kmieni mill-perjodi maqbul fil-kuntratt bejnek u bejn il-bank. Penali jekk int waqgħid lura fil-pagamenti jew l-interessi fix-xahar. Tariffa ta' kanċellazzjoni jekk tbiddel il-ħsieb u tikkanċella self wara li tkun iffirmajt il-kuntratt. F'ċerti tipi ta' self jista' jkollok tħallas tariffi addizzjonali. Pereżempju, jekk tieħu self jew ipoteka għad-dar tiegħek x'aktarx li jkollok tħallas dawn l-ispejjeż addizzjonali. Spiża tal-perit li tista' tqabdu inti biex tiċċertifika d-dar li se tixtri. Tariffi li se tħallas lil perit mibgħut mill-bank biex jiddetermina l-prezz tad-dar li tkun qed tixtri u li x'aktarx tkun il-garanzija għas-self tiegħek. Assigurazzjoni fuq il-ħajja li tkopri l-valur tad-dar li tkun se tixtri. Spiża tan-notar biex tagħmel ir-riċerki fuq id-dar li int għażilt. Tariffi legali li jitħallsu lill-avukati biex jipproċessaw l-ipoteka. Taxxa tal-boll lill-gvern biex tirreġistra l-ipoteka. Assigurazzjoni fuq id-dar tiegħek biex tkun kopert f'każ ta' nar u ħsara oħra fost l-oħrajn.
Minn żmien għal żmien, il-Gvern jipprovdi skemi b'mod partikolari fir-rigward ta' dawk li qed jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom biex jitaffi l-ispejjeż relatati max-xiri tad-dar. Il-Gvern jipprovdi dawn it-tip ta' skemi biex jinkoraġixxi li n-nies isiru s-sit ta' darhom. Kun żgur li tistaqsi lill-bank dwar l-iskemi ta' appoġġ li jkun hemm fis-seħħ meta tkun qed tiddiskuti s-self għad-dar tiegħek. Jekk tieħu kwalunkwe tip ta' self li fuq trid tħallas l-interessi, huwa importanti li tkun ċert li min iselfek jonara l-obbligazzjoni kontrattwali miegħek meta r-rati ta' interessi tas-suq jinżel. U bekk ir-rata ta' interess li tħallas fuq is-self tinżel ukoll. Bil-kontra ta' dan, jekk ir-rata ta' interess tas-suq tola, l-ispiża tas-self tiegħek se tiżdied.